Ir-rapport tal-IMF jikkonferma dak li ngħidu aħna bħala union. Sostna dan il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella waqt intervista fil-programm NetLife l-4 filgħaxija. Mhux l-ewwel darba li tkellimna fuq sistemi finanzjarji regolatorji biex ma nitilfux ir-reputazzjoni tagħna bħala pajjiż, mhux l-ewwel darba li ġejt hawn u tkellimt fuq il-ħaddiema barranin, mhux l-ewwel darba li ġejt u tkellimt fuq il-pensjonanti tagħna, mhux l-ewwel darba li tkellimt fuq l-għoli tal-proprjetà, il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. U forsi dament li tgħidha bħala UHM Voice of the Workers wieħed jgħid għax ġejja mingħand il-UHM. Però llum dan kollu dawn il-punti qegħdin mislutin mir-rapport tal-International Monetary Fund. Huwa sostna li l-isfidi li huma msemmija f'dan ir-rapport għandhom jiġu indirizzati. Dan fl-aħħar mill-aħħar għal ġid tal-poplu Malti kollu. Joseph Vella għamel referenza għal dak li qal il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fejn ftit tal-jiem ilu għażel li jinjora dak li ntqal f'dan ir-rapport. Dan jistona mal-fatt li Joseph Muscat dejjem saħaq fuq l-slogan ta' gvern li jisma'. M'għandix l-ebda reazzjoni. Ma taħsibx reputazzjoni ta' pajjiżna fis-settur finanzjarju marretlu f'dola. L-opinjoni tiegħek. Jiena meta saqsu li qatt li għandi ngħid. Tistaqsu l-John Grech jgħid tiegħu, jekk tistaqsu lill-bankiera jgħidu tagħhom. F'dan l-istess rapport ħarġu diversi punti inkwetanti anke fuq l-MFSA. Dan sostna Joseph Vella fid-dawl tal-iskandlu ta' Pilatus Bank kif ukoll stejjer oħra relatati. Il-kap eżekuttiv tal-UHM saħaq illi kif ħareġ mir-rapport huwa fatt li dħul tal-pensjonanti qed ifalli milli jlaħħaq mal-ispejjeż. Dan b'konsegwenza li żdied ir-riskju tal-faqar fost il-pensjonanti. Joseph Vella qal li min-naħa tagħhom ma jsibu l-ebda diffikultà li dawn il-punti kollha jiġu diskussi fl-MCESD. Problema jekk l-attitudni tal-Gvern se tkun l-attitudni tal-Ministru tal-Finanzi li jgħidilna u mal-bankiera nżidu l-MCSD jgħidu li jridu. Hemmhekk ħadd tkun il-problema. Joseph Vella tenna li hemm bżonn ta' pjan fit-tul, speċjalment fil-qasam tal-edukazzjoni u fil-pensjonijiet, u insista li ekonomija b'saħħitha ma twaslikx għal soċjetà b'saħħitha.